mara li għexet ħajja sew skont l-Evanġelju. Din kienet Mary Grek li fil-Knisja tal-Balluta ingħatat l-aħħar tislima fil-preżenza ta' qraba, ħbieb u eks kollegi tagħha mid-dinja tal-palku televiżjoni. Iċ-ċerimonja tal-funeral fil-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu tmexxit mill-kappillan Father Joshua Curtis filwaqt li l-Evanġelju nqara minn Father Guido Mikallef. Mary Grek kienet attiva f'din l-istess knisja fejn ta' kuljum kienet tkun l-qudiesa. Dan fil-waqt li ta' spiss kienet taqra il-qari waqt xi funzjoni. Hija kienet tgħin ukoll bħala lettur fil-Knisja tal-Balluta. Waqt l-omelija ntqal li stess kienet qalet li qraba tagħha li kienet lesta biex tgħaddi għal ħajja ta' dejjem u dan juri kemm hija kellha fidi b'saħħitha. Tant li kienet lesta biex tmur tiltaqa' mal-mulej. Mary Grek mietet il-ġimgħa 24 ta' April fl-età ta' 88 sena. Hija kienet waħda mill-pjonieri tax-xandir f'Malta u fost l-ewwel utruħ li dieru fuq televiżjoni Maltija meta beda x-xandir fl-1962. Bħala attriċi deret fi produzzjonijiet popolari ħafna fosthom Ipokriti, Santa Monica, Is Morris u One Star Hotel. Hi kienet ukoll taqra l-aħbarijiet, rapportat mill-Parlament u kellha karriera fir-radju. Mary kienet miżżewġa lill-attur Victor Grek li miet fl-2024 u flimkien kellhom żewġ ulied.